Il-kandidat nazzjonalista Stanley Zammit qabel mal-kap nazzjonalista Bernard Grech u stqar li fl-għajnuna li tal-gvern fi żmien pandemija kien hemm il-ħela. Dan ftit tal-minuti wara illi Bernard Grech reġa' attakka lill-gvern wara li fl-aħħar xhur ta' priorità lill-investiment fil-qasam tas-saħħa u l-għajnuniet lin-negozji u l-ħaddiema biex jaffaċċjaw il-pandemija. Konferenza tal-aħbarijiet dwar l-industrija staqsejna lill-kandidat Zammit jekk jaqbilx ma' Grech li l-budget u l-għajnuna li permezz tiegħu waslet fost l-oħrajn għand l-industrija Maltija kien biss ħela. Bajnejn Jason Azzopardi mwaħlin fuqu bħal seqer huwa wieġeb hekk. Iva hemm ċirkustanzi fejn din l-għajnuna ġiet mogħtija ta' malajr mingħajr pjanar u allura kien hemm fejn kien hemm il-ħela. Din id-dikjarazzjoni kienet konferma oħra tal-politika tal-awsterità li qed iħaddan il-Partit Nazzjonalista. Konferma li kompli tissostni dak li qal Bernard Grech ftit tal-minuti qabel fejn għal darb'oħra spiċċa attakka l-gvern għaliex għen li l-familji Maltin u Mawċin fi żmien pandemija. Mela permetti li ftit Colin. Iva, dan huwa gvern ħali.